Sal-lum l-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrjun irċeviet 780 applikazzjoni għal rifużjoni tal-mediċini tal-IVF minn ġenituri prospettivi li għamlu l-proċeduri fl-Assisted Reproductive Technology Clinic tal-Isptar Mater Dei. Wara li tħabbret l-estensjoni f'April li għadda l-kliniċi privati wkoll, l-Awtorità rċeviet 84 applikazzjoni oħra biex bekk ipproċessat minn 164 applikazzjoni ta' rifużjoni tal-mediċini tal-IVF. Dawn iċ-ċifri ġew ippubblikati mill-Gazzetta Kulħadd bil-kap eżekuttiv ta' din l-awtorità Simon Attard tajt kif il-valur monetarju ta' dawn ir-rifużjonijiet jammonta għal miljuni ta' euro. Fil-fatt sa issa l-applikazzjonijiet li l-awtorità rċeviet mill-Isptar Mater Dei jammontaw għal kważi 1,300,000 euro, filwaqt li dawk li l-awtorità rċeviet mill-kliniċi privati, inklużi dawk li joffru intrauterine insemination biss, jammontaw għal aktar minn 236,000 euro. Dan ifisser li sa issa rifużjoni ta' mediċini tal-proċeduri medikament assistiti jammonta għal aktar minn 1,465,000 euro. Simon Attard qalet ukoll li fis-sitt xhur li ġejjin b'effett mill-ewwel ta' Awwissu li ġej, il-Gvern se jkun qed jinvesti 6 miljun euro oħra sabiex dawk il-ġenituri prospettivi li qed jistennew fuq il-waiting list tal-Isptar Mater Dei jingħataw is-servizz fil-privat sakemm il-klinika tal-Isptar Mater Dei tkun qed tiġi rranġata. Dawn il-proċeduri se jsiru kollha bl-approvazzjoni tal-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrjun u se jitħallas direttament mill-Gvern. Sa dan it-tant fi stqarrija li ħarġet ftit tal-jemilu u anke kif innutat mill-Gazzetta Kulħadd, il-Ministeru għas-Saħħa qal li l-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrjun se tkun qed tiġbor informazzjoni ta' ġenituri prospettivi li jagħmlu trattament ta' prokreazzjoni medikament assistita barra minn Malta kemm dawk li jagħmlu trattament minn Jannar 2023 il quddiem kif ukoll qabel. Għalhekk dawn għandhom jikkuntattjaw lill-awtorità fuq in-numru tat-telefon 2595 1650.